Aktar esponenti nazzjonalisti qegħdin jgħidu li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma mhux vera raħsu. Il-poplu Malti ilu 4 snin igawdi minn traħħis ta' medja ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl. Iżda l-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo fuq il-programm Deset qal li traħħis huwa insinifikanti. Tal-ekonomija u forsi il-programm ta' ċittadinanza li insinifikanti. Arrigo kien kritiku wkoll meta tkellem dwar l-ekonomija ta' pajjiżna u kif inbidlet ħajja iċ-ċittadini Maltin u Awċin. Skont il-Viċi Kap Nazzjonalista kollox baqa' l-istess. Robert Arrigo ma jirrikonoxxix is-suċċessi ekonomiċi fosthom li l-Gvern irreġistra surplus fil-finanzi tal-Gvern u l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Taħseb li n-nies qegħdin aħjar illum milli kienu 6 snin, 7 snin, 8 snin ilu? Jiena ngħidlek li bqajna fejn konna. Forsi sabiħ li teqpa' fejn tkun. F'dadija negattiva, Robert Arrigo qal li f'dawn il-5 snin taħt dan il-Gvern l-inugwaljanza f'pajjiżna żdiedet. Dikjarazzjoni surreali jekk kif daħlu drittijiet ċivili ġodda għal persuni LGBTIQ fosthom il-liġi għal żwieġ indaqs. Imma l-inigwaljanza żdiedet. Intant waqt il-programm Deset, professjonisti f'setturi differenti taw ċertifikat pożittiv lill-Gvern fuq osma differenti. Il-professur Alan Dejdun kellu ċertifikat pożittiv għal ħidma tal-Gvern fil-qasam tal-ambjent fejn jidħol il-baħar. Sar improvement fej pereżempju fejn jidħol Marine Protected Areas u s-settur tal-baħar. L-avukat Bernard Grek kellu ċertifikat pożittiv għall-Gvern fejn tidħol l-effiċjenza. L-investituri barranin qegħdin isibu triq aktar faċli biex jinvestu f'pajjiżna. Sa bla dubju ta' xejn, l-effiċjenza naħseb dal-Gvern ibrilla. Ġifieri nemmen illi bl-effiċjenza tal-Gvern xpruna u kabbar l-opportunità illi anka pereżempju fejn tidħol l-ekonomija ikollok il-privat illi jista' jkompli jgħin u jaħdem bla xkil biex ikabbar anke l-ekonomija anke min irid jinvesti minn barra l-pajjiż. Min-naħa tiegħu l-ekonomista Alfred Mifsud kellu kliem pożittiv dwar ir-ritmu ekonomiku li qabad pajjiżna. Fost oħrajn tkellem dwar is-suċċess tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Waħda mill-aktar affarijiet li għamlet differenza hija l-iskema tal-AIP, ġifieri dan huma skema li ġabet ħafna flus fil-pajjiż, kontribwixxiet mod qawwi lejn il-finanzi tal-Gvern, imma kontribwixxiet ukoll biex tinħolqu domanda għall proprjetà, għax-xiri u għal affarijiet oħra u tefet flus fil-but tan-nies.